Sena speċjali għal-banda ta' Sant'Alina kif serjal u ċentinarju mit-twaqqif tal-banda tal-Bagri. Wara ħidma kbira li saret mifruxa tul dawn l-aħħar sentejn, issa ser ikun qed jintlaħa l-qofol fejn fl-okkażjoni tal-100 sena tal-banda ser jittella oratorju lil Sant'Alina. L-oratorju se jsir fil-Bażilika ta' Sant'Alina bil-banda kor u vuċijiet. NetNews tkellem mal-President tal-banda mużikali Anthony Saliba li kiteb ukoll il-lirika tal-oratorju u li spjega l-ħidma speċjali li kellha ssir bi preparazzjoni għal anniversarju daqstant importanti. Il-ħidma bdiet sentejn ilu bħala kumitat iddeċidejna li għal din l-okkażjoni unika li aħna mhux se nelħu t-tieni repeat tagħha 200 sena żgur ħadd niċċelebraw mit-attività mifruxin fuq sentejn. Però ovvjament peress li din hija s-sena ċentinarja, il-qofol tagħha qed jintlaħaq din is-sena. Bdejna fil-5 ta' Jannar li għadda, issa qegħdin propja llum ftit ġranet qabel ma ħanamlu l-ewwel darba l-oratorju nsemmi Sant'Elena Awgusta Imperatriċi 1919-2019. Dan oratorju ktibt il-lirika tiegħu jiena, xtaqt nitih bħala rigal mhux biss lill-qagħda tagħna imma lill-Birkirkara u ġie kompost il-mużika tiegħu minn Maestro Ray Zammit. Raymond Zammit, il-kompożitur tal-oratorju, tkellem dwar il-kompożizzjoni li għamelu u dwar is-sinifikat tiegħu fiċ-ċentinarju mit-twaqqif tal-banda. Il-ħidma tiegħi kienet naqra challenging kbira. Aħna sejjaħni l-oratorju, però hemm kantata fih għandna l-oratorju li huwa lejl qaddisa Sant'Elena u kellna nużaw armonija li hija relatat iktar lejn l-imħabba u l-romantiċiżmu. Mbagħad kellna nużaw l-armonija ta' 20th century fejn il-gażin kien hemmhekk twaqqafu fil-1919. Irridu niftakru fit-trabil li kien hawn Malta u fil-kolonji kollha Angliżi. L-oratorju ser ikun qed jittella nhar it-tlieta 13 ta' Awwissu.